nisnulek li zbahan yalin tisġet mazmin. Ħajr mulej, ħajr nibmewt ħassar nubna u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin finkil għana biex malek mal-qawma niksbu rebħa f'saltna tek blatmin. Ġurnata tajba, fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti ħejju ruħna ħalli fl-imkien iċċelebraw dawn il-misteri qaddisa li l-qudisa sejrin nofruha għall-erwieħ tal-Purgatorju npoġġu wkoll il-bżonnijiet tagħna quddiem il-mulej waqt anke din l-Ewkaristija. Narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna namlu l-qalb u nsejħulek missier. Saħħaħ fina l-ispiritu ta' wliet adottivi tiegħek biex jistoqilna niksbu l-wirt li inti wetna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien malli telquhom mis-Sinedriju, Pietru u Ġwanni marru għand sħabhom u għarfuhom dak kollu li l-qassisin il-kbar u x-xjuħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan il-koll flimkien ollew leħinhom lejn Alla u qalu: O Sid, int li għamilt is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom, int li nebbaħt bl-Ispiritu Santu lil David missierna għaddej tiegħek u b'fommu għedt: għaliex ixxewxu l-ġnus u l-poplu jinaqdu konfoffa waħda għal xejn? Għamu wislaten tal-art u l-kbarat inġemgħu fl-imkien kontra il-mulej u l-Messija tiegħu. Għax ta' bilħaq f'din il-belt Erodi u Ponzu Pilatu inaqdu fl-imkien mal-pagani u n-nies ta' Iżrael kontra l-qaddej qaddis tiegħek Ġesu li inti konsagrajt biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rieda tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel li l-qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu u mittidek biex isiru fejqan u sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddis tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll intlew bl-Ispiritu Santu u bdew ixandru il-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Salm responsorjali. Ħinja dawk kollha li jemmnu fik mulej. Ħinja dawk kollha li jemmnu fik mulej. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irednu għal xejn? Islaten tal-arti umu u l-kbarat jiftemu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankisru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbiet tagħhom. Ħinja dawk kollha li jistkennu fik mulej. Dak li hu fis-smawiet jitħaq bihom, il-mulej biċċajt jieħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion il-għolja mqazza tiegħi. Flimkien, ħinja dawk kollha li jistkennu fik mulej.
Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u għalli ibni jent jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf l-ard bi priża tiegħek. B'virga tal-ħadid int tkissirhom bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Flimkien, ħinja dawk kollha li jistkennu fik mulej. Alleluja. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: Kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu: Tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem u dak li jitwieled mill-Ispirtu u Spiritu. La tistaġibx jekk jiena għedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ekku din il-kelma li taslinna f'dan il-jum dolodu sew fil-qari maħud mill-ktib tal-Atti tal-Apostli li smajna kif ukoll mis-silta tal-Vanġelu li jatina San Ġwan illum din is-silta tal-laqa ta' Nikodemu ma' Ġesu ikellmuna dwar l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li fil-qari tal-Atti tal-Apostli jinżel fuq id-dixxipli, jinżel fuq l-Apostli u San Luqa jgħidilna li propju dak kien il-mument fejn imbagħad ħarġu ixandru il-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. Waqt li Ġesu jitlob lil Nikodemu li iħalli l-Ispiritu imexxih, iħalli l-Ispiritu jidħol fil-ħajja tiegħu. Jekk ma jidħolx l-Ispiritu fil-ħajja tagħna u aħna rċevejna diġà l-Ispiritu Santu sew fil-sagrament tal-Magħmudija li rċevejna kif ukoll ikkonfermajnieh fil-sagrament meta rċevejna s-sagrament tal-Griżma, hekk dan l-Ispiritu huwa dak li jista' jurina t-triq fil-ħajja tagħna fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Nħallu l-Ispiritu jaħdem fina, l-Ispiritu huwa dak li jmexxina ċertament li kultant jitlobna sfidi, jitlobna challenges fil-ħajja tagħna, imma mhumiex iċ-challenges biex ikissirna, imma biex jibnina u jurina kemm verament Alla li jħobbna fil-mod kif jinxi magħna fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja li nkunu qegħdin ngħixu. Għalhekk nitolbu lil mulej illum biex l-Ispiritu Santu li jinsab fina iġeddidna, iqawwina, isaħħaħna, jimlina bil-kuraġġ u iwassalna dejjem qrib lejn l-imħabba tal-Alla u allura anke lejn l-imħabba tal-oħrajn. Nresqu issa t-talb tagħna quddiem il-mulej Ġesu, ekku dak it-talbiet li hemm fil-profondità tal-qalb tagħna li Alla diġà jafhom, li l-mulej diġà jafhom, ekku ma impoġġuhom qudiemu ħalli nkunu nistgħu anke nwassluhom fuq l-artal tas-sakrifiċċju ta' din l-Ewkaristija. Nitolbu lil mulej jimlina bl-imħabba tiegħu, iqawwina, jsaħħaħna, jieħu ħsiebna anke f'dawn il-momenti li għaddejjin minnhom f'dawn iċ-ċirkustanzi, jagħti l-għajnuna lit-tobba u lill-infermiera u lill-carers kollha li bħalissa qed jagħmlu u jieħdu ħsieb dawk kollha li huma fil-bżonn u lilna jagħtina l-qawwa biex inkunu kapaċi noħorġu minn dan il-mument
u nkunu kapaċi nibdlu ħajjitna għall-aħjar bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba tiegħu. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajdna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol l-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Misteru tal-mawlum bidi konna sem fin-natura ta' Kristu, kif jissir magħna fin-natura tagħna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem għana mulej għatħolmi, u malik nġbuk dan is-sakrifiċċji li sardina. Tolbuħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox, jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem, int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq, nerfawhom lejn il-mulej, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda fferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Hu l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja, bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena, il-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti jilajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien issa nitolbu it-talba li jilmu lej Ġesu jgħallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tib u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din taqribin. Ma tkunx inkundannati iżda ħnija tiegħek tkun għalija ħassu fejqa tar-Ruħi Qudus. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħen dawk li ma mistiedna għal din l-ikla tiegħu. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misterji tal-ħajja ta' dejjem, ħatiħu koll li jasal fil-qawmin mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.